Din hija it-trakka li hemm bħalissa se jagħmlu x-xogħol fuqha ma għandha x'taqsam xejn ma' trakka li ilhom snin twali wedu għalfejn qed tibqgħu titqu bin-nies. Dan kien is-sentiment li ħareġ mill-barrax ta' kummenti fuq l-artiklu qarriq tal-Midja Laburista. Il-ħamis One News vela li ġie approvat ix-xogħol infrastrutturali li għandu jibda fuq is-suppost trakka ta' kwart ta' mil f'Ħalfar. It-trakka li la tiġi mweda mill-Gvern Laburista għal numru ta' snin sa mill-elezzjonijiet tal-2013 u l-2017 taħt it-tmexxija ta' Joseph Muscat għandha jkollha 3 fażijiet. L-ewwel fażi dik li jkun hemm bidliet fil-faċilitajiet ta' dik eżistenti f'Ħalfar, it-tieni u t-tielet fażi li kellha tkun is-circuit track. Fl-2021 kien żvelat li sa Mejju tal-2022 kellha titlesta l-ewwel fażi ppjanata. Dan fil-waqt li wara Mejju tal-istess sena kien ppjanat li jibda x-xogħol fuq is-circuit track. Dan kollu bi pjan li l-ewwel fażi, inkluż l-istrippa tan-nofs mil, titlesta sal-2023 bit-trakka tal-motorsport tkun kompluta fix-xhur bikrin tas-sena tal-2024. Trakka li kellu jkollha 12 dawra b'6 lejn ix-xelluk u 6 lejn il-lemin, 472 metru ta' start finish straight u 4800 mili kwadri ta' pedok, tribunijiet u toroq ta' aċċess. Tantu hekk illi l-konsulent tal-komunikazzjoni tal-Prim Ministru Robert Abela waqt programm fuq One Television lura f'Ottubru tal-2021 kien spjega kif ingħata bidu għal proġett ta' trakka, proġett ta' 20 miljun euro illi kellu jkollu pajjiżna 50 xhur. Nħobbu nagħtu spazju lill-isport u bħalma tafu illi aktar kmieni matul din il-ġimgħa b'investiment ta' 20 miljun euro l-Prim Ministru Robert Abela nieda uffiċjalment tal-bidu għal proġett ta' trakka li ser ikun qiegħed iseħħ ġewwa Ħalfar, li ser ikun qiegħed jinbena ġewwa Ħalfar. Qabel nibdew bid-diskussjoni filmat mill-isbaħ tat trakka li ser ikun qiegħed jistenna pajjiżna minn hawn u ftit xhur oħra. Minkejja dawn il-wedid kollha snin wara l-bidu tal-wedid ta' trakka u sentejn wara li kellha propju titlesta l-ewwel fażi tal-kumpless tal-motorsport, One News din il-ġimgħa żvela li sa issa ġiet approvata l-ewwel fażi infrastrutturali ta' trakka ta' drag racing. Dan ifisser li se jkun qed jibda xogħol infrastrutturali fuq l-istrippa eżistenti li hemm f'Ħalfar. Bil-weda ta' trakka ta' circuit racing tibqa' mweda bħal snin passati. Fid-dawl ta' dan il-qerq mill-Midja Laburista bosta persuni esprimew id-diżappunt u r-rabja tagħhom lejn il-gvern illi qed jitħaq bihom għaliex din mhux it-trakka illi ġiet imweda lid-dilettanti tal-motorsport fejn kien hemm anke min stqar li waslet l-elezzjoni. Dan minħabba l-fatt illi wedid bħal dawn dejjem isiru qabel l-elezzjonijiet illi l-Partit Laburista ikun se jaffaċċja. Persuna tistqar illi dejjem l-istess weda 5 snin u ma tasal imkien.